Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonici u l-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri ħabbru li l-kopla u s-saqaf ta' Knisja Parrokjali ta' Marja Assunta f'Ħalaxaq se jiġu restawrati permezz ta' għajnuna finanzjarja li se tingħata lil din il-parroċċa. F'kummenti li ta' l-Kappellan ta' Ħalaxaq Dun Anton D'Amato spjega fis se jkunu qed jintużaw dawn il-fondi. Il-parroċċa ta' Ħalaxaq se tkun qiegħda tibbenefika minn 120,000 euro minn Arts Council Malta u Komunità Malta biex inkunu nistgħu nirrestawraw il-kopla u nibdew nagħmlu t-tiswijiet meħtieġa fuq is-saqaf tal-Knisja. Firxa ta' xogħlijiet essenzjali se jkunu qed isiru fuq il-konservazzjoni tal-kopla li jinkludu r-restawr tal-aperturi tal-injam, il-waterproofing tal-kopla nnifisha u l-fanal kif ukoll il-konservazzjoni tal-ġebel innifsu. Il-bażi tal-kisi eżistenti tas-saqaf se jkunu wkoll għaddej minn xogħol ta' tiswija. F'kummenti li ta' il-Ministru Bonici qal li din il-ħidma qed issir biex mhux biss ikun protett il-patrimonju kulturali iżda wkoll hekk kif din tintuża b'mod reliġjuż ta' kuljum mill-komunità. Il-parroċċi huma punt ta' referenza għall komunitajiet tagħna, mhux biss għaliex huma punt storiku importanti ħafna, huma aspett kruċjali tal-pajjiżaġġ tal-irħula tagħna, imma anke għaliex huma post importanti ħafna fejn jiġu moqdija diversi funzjonijiet reliġjużi imma anke wkoll kulturali fl-aspett sagru. Aħna għandna obbligu li ngħinu biex ikollna iktar u iktar proġetti ta' restawr biex intejbu il-parroċċi tagħna. Il-finanzjament ta' restawr tal-Knisja ta' Ħalaxaq sar possibbli bis-saħħa tal-kollaborazzjoni bejn il-Kunsill Malti għall-Arti u l-Komunità Malta. Tkellem dwar dan il-ftehim il-Ministru Byron Camilleri. Permezz ta' Komunità Malta din propju nkomplu investu fil-komunitajiet tagħna. Għaldaqstant sar ftehim sabiex ikun hemm diversi investimenti madwar Malta għawdex li propju ħares il-patrimonju kulturali tagħna. Preżenti kien hemm ukoll Michael Paceros, is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċiddijoċesi ta' Malta u membri tal-Kunsill Lokali ta' Ħalaxaq.